Kif nhar il-ħadd pajjiżna se jkun qed ifakkar il-61 sena mill-Indipendenza, il-Partit Nazzjonalista ħejja programm adattat għal kulħadd bit-tema dan hu l-mument. L-attivitajiet propju bdew is-sibt li għadda bil-konkors kanzunetta Indipendenza u issa se jkomplu minn nhar il-ħamis li ġej fi Pjazza Tritoni bil-qofol jintlaħaq fl-20 ta' Settembru b'mass meeting indirizzat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg. F'kummenti ma' Net News is-Segretarju Eżekuttiv organizzattiv Stefan Karwana spjega li f'kull jum se jkun hemm attività differenti bis-serata tal-ħamis se tinkludi fiha il-ġirja tal-Indipendenza. Mit-18 sal-20 ħankunu qegħdin nkomplu niċċelebraw il-festa tal-Indipendenza fi Pjazza Tritoni. Fit-18 ta' Settembru nibdew bil-ġirja tal-Indipendenza għatem iċ-ċans min jixtieq jirreġistra għadu bit-ċans, ħajkonna attività oħra imtella wkoll miż-żgħażagħ, ħajkonna photo hunt fil-periferija tal-belt, u mbagħad ħajkonna il-Q&A mal-kap Dr. Elix Borg fi Pjazza Tritoni fis-7:30 ta' filgħaxija u tkompli bl-Spettaklu minn bands lokali Avenue Sky u Different Minds. Imbagħad il-ġimgħa filgħaxija se jkun hemm intervista mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg u wara il-lejl jagħlaq bl-avveniment Battle of the Bands. Stefan Karwana spjega wkoll se jsir fl-20 ta' Settembru b'kull lejl jagħlaq bi spettaklu mill-isbaħ minn bosta artisti lokali. Dan apparti li fi Pjazza Tritoni se jkun hemm diversi stands ta' ikel u xorb. Mbagħad il-qofol tal-festi fl-20 ta' Settembru dejjem fi Pjazza Tritoni. Mass meeting indirizzat mill-kap tal-partit Dr. Elix Borg, Elix Perġa Kalaxxone bħala l-Viċi Kap kif ukoll is-Segretarju Ġenerali Charles Bonello. Ikompli wara spettaklu minn Spiteri Lucas Band li iwassanna għal ħin ta' nofs il-lejl fejn inkunu din intellaw il-bandiera Maltija. Intant l-aħħar avveniment brabta mal-Indipendenza se jibda fil-25 ta' Settembru li ġej bl-avveniment Rottarti li jippromovi l-arti u se jdum għaddej għal 10 ijiem.